Is-seduta tal-qorti bħala parti mill-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenek, akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, kellet titwaqqaf ħesrem wara li Melvin Teuma ħassu ma jiflaħx waqt li kien qed jixed u nħareġ darbtejn barra mill-awla qabel mal-maġistrat Rachel Montebello waqfet ix-xhieda. Matul is-seduta komplew jinstemaw aktar recordings li Teuma kien ħaf diskursati ma' diversi persuni. F'waħda minnhom u jistema' jgħid lil xi ħadd li la darba Keith Schembri u Konrad Mizzi ma kinux inġabru mill-pulizija ma jarax għaliex kellu jinġabaru. Tenna li jekk jiġri hekk u kien lest jikxef kollox. F'recording ieħor, Jorgen Fenek u Melvin Teuma jagħmlu referenza għal xi investigazzjoni li kellha ssir mill-FIU. Fil-fatt mistoqsi fil-qorti, il-middleman ikkonferma li kien jinforma lil Fenek dwar raids li kienu se jsiru brabta ma' każi ta' ħasil ta' flus. Fenek jgħid li mbagħad ikellem lil ieħor b'referenza l-ex Chief of Staff Kastilja. Sa dan it-tant wara parir tas Superintendent Keith Arno, il-qorti ordnat divjet fuq l-ismijiet ġodda li semmew f'dawn ir-recordings. Dan wara li l-pubblikazzjoni ta' dawn l-ismijiet jista' jkun ta' periklu għal persuni involuti. Minnaħa tiegħu Melvin Teuma qed igawdi minn maħfra presidenzjali li ngħata wara parir tal-kabinett bil-patt li jgħid il-verità kollha dwar l-assassinju. F'Lulju li għaddew kien iddaħħal l-isptar jiġġieled għal ħajtu wara li weġġa lulu nnifsu barma li taqtaw bil-ponta. Waqt li kienu qed jinstemaw recordings matul is-seduta, il-middleman għamel diversi sinjali biex juri u ġie f'ġenbu. Dan sakemm il-maġistrat staqsietu jekk ħassux ma jiflaħx u eventwalment waqfet is-seduta.